Rumen ta' 31 sena kien arrestat wara sejba ta' madwar 6 kilogrammi u nofs ta' droga kannabis fil-karozza li kienet isuq biex minn Pozzallo jasal Malta. Polizija mill-iskwadra ta' kontra droga u uffiċjali tal-infurzar ta' dwana waqfu l-vettura ta' raġel mal-wasla f'pajjiżna. Kif dan il-waqt li f'kompartament tal-karozza instabu diversi boros bil-pjanti tal-kannabis li kienu lesti jattraffikar. E kif aktar investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin, ir-raġel mis-senni tressaq il-qorti l-ġimgħa akkużat bl-importazzjoni u l-possess aggravat tal-pjanta tal-kannabis. Bil-każġiet informat għall-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Di Mek li qed tmexxi inkjesta assistita minn diversi esperti.